Jeremy u Christine huma żewġ volontira tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u l-imħabba tagħhom lejn dan ix-xogħol kienet evidenti wkoll fil-jum tat-tieġ. Tieġ li sar f'jum l-imnarja, data magħżula minn bosta. Iżda żgur li fost id-49 koppja li żewġu sibt fil-għaxija ma kien hemm ħadd aktar li għażel l-istess mezz ta' trasport. Fil-fatt il-mistednin sabu sorpriża sabiħa tistennihom hekk kif ħarġu fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Publiu biex isellmu lil koppja li kienet għadha kif qalet is-Sinjor C. Kien hemm karozza tat-tifi tan-nar antika lesta biex toħodhom sas-sala. Sraqna kumment mingħand l-arus li spjegalna kif hu Christine ġiethom l-idea li jużaw din il-vettura. Christine, it-nej għajna volontira ma' Civil Protection u bħala rikordju xi ħaġa li għandha hija konnessa ma' t-tifi tan-nar. U l-fire engine hija antika hekk għandha stil u speċi ħaqqadniha mat-tiġ. Raymond Gallia sit il-karozza tat-tifi tan-nar stqarmana li din hija l-ewwel darba li l-vettura tiegħu intużat għal tiġ. Din għandha kważi 60 sena. Din dekorajta, ġibta mhux b'dan l-istat. Dina 8-seater, pero minn barra li 8-seater il-firemen joqdu mal-ġemp ukoll li huma altru musa joqdu hekk, però għandhom is-sits wara għax hi kienet tintuża wkoll bħala celebration fire engine. Hi kienet iġġor id-diretturi l-kbarat tal-pajjiż, hi unika fl-Ewropa m'hawnx oħra. Il-karozza tat-tifi tan-nar li jużaw il-koppja hija waħda antika u għadha kif ġiet restawrata. Din il-vettura hija l-unika waħda tax-xorti tagħha f'pajjiżna u biex xieraq ikkumplementat din iċ-ċelebrazzjoni unika.